ċeni ta' suwet il-qalbek kif mijiet ta' familjari u ħbieb ta' Justin Patch inġabru fil-Knisja Parrokjali ta' Żurrieq sabiex jagħtu l-aħħar tislima lil dan iż-żagħżugħ ta' 21 sena li miet mewta traġika nhar il-Ħadd li għadda. Kienu momenti xejn żbieħa l-grupp ta' ħbieb li magħhom kien qiegħed Justin Patch nhar il-Ħadd li għadda meta minn sempliċement ħarġet għall-ħadd il-ġurnata swiedet b'Justin li ttieħed l-isptar Mater Dei wara li waqa' waqt li kien fil-kumpanija ta' sħabu. L-inċident seħħ għall-ħabta tal-erba' ta' wara nofsinhar meta aktarx iż-żagħżugħ ġie mbuttat minn wieħed minn sħabu waqt li dawn kienu qegħdin jilagħbu. Bil-pulizija tajt li ż-żagħżugħ ħabat rasu u bil-konsegwenza li kellu jittieħed b'emerġenza l-isptar Mater Dei. Iżda ftit tal-ħin wara l-inċident, iż-żagħżugħ sfortunatament tilef ħajtu minkejja l-attentati tat-tobba biex iżommu ħaj u miet il-ħadd għall-ħabta tal-ħamsa u kwart ta' wara nofsinhar. Justin Patch qed jiġi deskritt bħala bniedem ferriħi u li kien iħobb il-festa ta' Santa Katerina fiż-Żurrieq b'imħabba speċjali. Fuq Facebook spikkaw mijiet ta' kummenti ta' kondoljanzi wara l-aħbar tal-mewta traġika, kumment partikolari tal-arusa tiegħu, li f'kumment mill-iktar emozzjonali staqsiet kif tista' tgħix mingħajr Justin. Intant fl-aħħar sigħat il-pulizija bdew jinvestigaw filmati minn kameras tas-sigurtà li hemm fl-inħawi ta' fuq il-ġibjun fiż-Żurrieq fejn seħħ l-inċident sabiex jistabilixxu id-dettalji ta' dak li seħħ.